Kien ħadd filgħodu, kempel il-bieb, u nżed niftaħ jiena, u ġie raġel molaw, dwar siebi. Qed jaqgħu rbaħt il-lotterija, ġifier kienet telet il-lotterija Malta, kienet ta' xi 50,000 lira dak iż-żmien ġvieru. Għalli jiena rrid il-lotterija ta' fuq. U l-ħinduna ta' bnieda u ġvieru titkellem jew tiqer. Somma daħal, tkellimna, għalli nixxejn iqer. Nintafar kubtejjem u ġab il-ġurnakjatur. Bida jirrakkonta, dmuħ niżel minn għajnejh miskin. Tara l-konsolazzjoni, insomma. Tkellimna beriktu, kif beriktu tani daqqa fuq spalti. Għalli bxie fader, għetlu feħija. Għalli barru di xorbu. Għetlu, nixtieq, ġemija kemm għandu għaddi soħri ġveru, ma rajt serħan tal-ruħti u ġveru ferħan, u tala minn hemmhekk għalmenu ferħan ġveru li qed fil-grazza tal-ġveru. Huwa moment verament meta kultant iżżur il-morda u dawn diffiċli ssib xi tajt. Kważi jgħidulek il-preżenza tiegħek hija biss hemmhekk bħala support u biex tgħin ġveru. Meta tiġi mewt ta' eta żgħira jew alla rrieda qed ixxokkja ruħu ġveru, però l-ħsibijiet tagħna ma nifhmuhomx. Fidi li tgħallimna jiġri x'jiġri nkomplu nsaħħu l-fidi tagħna. Wara li kont għamilt 4 snin brother ġveru, reġgħet ħassejt fija intex ma tkomplix tistudja s-saċerdot. U tkellimt ħadd parir u tawni il-permess li nibda nistudja, spiċċajt il-filosofija u teoloġija u sirt qassis dawat kien babben irid nagħlqu 50 sena. Għax meta bdejt nistudja superjur kien Fader Tomlin, għadha lista bda studja, okej, titkellem xejn ma' ħadd, biex forsi jekk ma nkomplix, mhux kull ferrabat kollu. U għaddew 6 xhur, ħadd ma kien jaf. Bad kien okkażjoni morru d-dar, minna li jekk li iż-żewġ toħti, morna kienu jgħidulu at home dak iż-żmien. U għalli isma' li huma jafu tad-dar, qedlu metlix biex ma nitkellimx għalissa, għalli trid insemmila l-mami. U biex jabet għaxen teatri dana għamilli jekżu. Għalla l-ħares għaxdata, beda jisula s-saċerdot. Ommi kienet mara kwieta bis-sħija saret ħamra l-ar. U smajta tgħid kemm konti li nitlob il-qarb ta' Ġesu biex jibiddel is-sejħa tiegħu. Il-missjoni tal-Awstralja u l-Kanada hija differenti minn ngħidu morna l-Peru, l-Pakistan, il-Filippini ġveru. Bil-ħajja ishom bħal ta' Malti ġveru, sepp kollu sewwa. Però il-Maltin migranti jkunu jixtiequ s-saċerdot Malti vuol dire. Jiena għamilt ħafna home visits vuol dire kemm l-Awstralja u kemm il-Kanada, kont milquh minn kulħadd u jgħidu fada ejja, kont għandi dispaċin ma tajjeda forsi ma fader qatt ma ġie assis għandi hawnhekk ġveru. Tħossi tara l-bżonn tagħhom. Illum naħseb għandna bżonn iktar ta' saċerdoti ġveru għaliex disgrazzjatament bnieb ħafna bil-bnedmin ħafna affarijiet qisu jitbiedu mhux nittirfu l-fidhom ma l-Alla qisu warbuh ġveru. Allura l-bżonn tas-saċerdot nifhem li għandu għalqa kbira fejn jaħdem u jalla n-nies jagħtu widen ġveru għal biex tal-kelma tas-saċerdot, tal-kelma tal-Alla u bħala nsara ngħaddu d-doveri tagħna.